It-tneħħija tal-scaffolding minn quddiem partijiet tal-binja f'Baċir numru 1 bdiet tikxef il-ġmiel riżultat tar-restaw li għaddej bħala parti mill-proġett tal-American University of Malta. Jidher b'mod ċar li r-ritmu li nqabad huwa wieħed maġġel u fuq in-naħa ta' barra hemm madwar nofs ix-xogħol li huwa lest biex meta ftit tagħlim oħra l-awtorità tal-ippjanar tevalwa applikazzjoni għal parti oħra tal-proġett ikun hemm parti tajba mix-xogħol li hija lesta. Meta żorna x-xogħlijiet f'Bormla iltqajna ma' Bormliżi sodisfatti li mal-kelmtejn li jkunu qed jgħidu fuq bankadell issa għandhom xi ħaġa oħra xi jsegwu. Ma noħdu pjaċir bih naraw ħaddej il-proġett. Naraw jitwielet, għax dan proġett twielet. U naraw mitweli tiegħu. Sabiħ, qabel kienet mitluqa, issa qed jifriskaw għal-ġeblu, qed jibdlu u jarranġaw għal-emilju u x-xogħol għaddej u n-nies qed jaħdmu. Rutina, aħna irridu. Ir-ritmu li qabad il-proġett għanqal ukoll sodisfazzjon fost l-entitajiet kummerċjali tal-madwar kif dawn tal-aħħar diġà bdew jippjanaw dwar kif ħajtejbu l-operat tan-negozji tagħhom għas-snin li ġejjin. Le, jena milli ġifieri mix-xogħol kif jidher hekk jiġu żgħażagħ hawnhekk dejjem ħajonfqu iktar ġifieri prezzijiet iktar għoljin u hekk fimt. Tkun tista' ġġib iktar xogħol ġifieri adattat għalihom. Le huwa gwadan tajjeb, ħerqana biex jinfetaħ malaj. Kulħadd ħajgawdi għax ħeġu ħafna studenti, kulħadd ħajaqla lejla. Aħna nistgħu nkabru l-post għax ikollna għandna target tan-nies li jiġu u ovvjament jekk ħajġu ħafna nies ħanaqla u lejla ħajkun hemm iktar post għan-nies biex jaħdmu. Il-passi pożittivi fix-xogħol infrastruttura tal-proġett jingħaqdu ma' dawk li ħarġu f'dawn l-aħħar xhur meta ngħatat l-akkreditazzjoni u l-liċenzja biex tagħti korsijiet f'Malta mill-Kummissjoni Nazzjonali għall-Edukazzjoni Avvanzata u Ogħla.